Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. 6 gruppi mużikali se jieħdu sehem fil-battalja tal-mużika Crowned f'Garax f'Ħażebbuġ biex fost premji oħra jiksbu post fuq il-palk tal-Forces Beer Festival ta' is-sajf. Studenti fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fl-MCAST se jtellaw it-8 edizzjoni tal-MCAST ICA Festival li jiċċelebra s-suċċessi ta' dawk li temmew l-istudji tagħhom din is-sena. Se jirritorna wkoll il-Malta Jazz Festival, imtella minn Festivals Malta. Dan il-festival ta' mużika jazz se jsaħħar lil eluf ta' segwaġi f'partijiet differenti tal-Belt Valletta. L-artista Joe Donis se taqsam magħna skulturi fl-eżibizzjoni li jmiss. Ix-xogħlijiet inħadmu minn materjali differenti, inkluż l-injam.